Ir-reputazzjoni hija problema kbira li qed jiffaċċjaw in-negozjanti qed jippruvaw jimirħu fuq livell internazzjonali. Sostniet dan Marisa Xwireb, il-President il-ġdid tal-Kamra tal-Kummerċ, waqt intervista fil-programm Net Live fejn saħqet li kulħadd irid jaħdem flimkien biex immexxu isem il-pajjiż il qudiem. Sitwazzjoni li negozju settur privat qed jibbati ħafna minnha. U naħseb li hemm bżonn li naħdmu kollha flimkien, komunità tan-negozjanti, il-gvern u l-oppożizzjoni ngħid jien biex nerġgħu nibnu mill-ġdid ir-reputazzjoni ta' dal-pajjiż għax meta tiġi biex tagħmel negozju fuq livell internazzjonali u aħna il-membri tagħna ngħidulhom tippruvax tikber Malta, ikber barra minn Malta għax is-suq Malta u li hu f'ħafna industri huwa saturat. Ġifieri jekk trid tikber trid toħroġ barra mill-pajjiż. Però meta qed toħroġ barra mill-pajjiż qabel tbieħ il-prodott tiegħek u l-brand tiegħek qed tbieħ il-Malta. Mela jrid ikollna prodott li għandu brand tajba, dik hi reputazzjoni. Sfidi oħra li għandu l-qasam tan-negozju huma s-sitwazzjoni tal-pandemija u f'liema pożizzjoni se nkunu meta jitneħħew restrizzjonijiet imqabbla mal-bqija tal-pajjiżi madwar id-dinja. Mistoqsija dwar id-tbassir tax-xhur li ġejjin, Marisa Xwireb qalet li f'dan l-istadju hu kważi iktar faċli tagħmel tbassir fit-tul milli fl-immedjat li hu żgur u li l-proċess tal-kupru se jieħu xhur jekk mhux is-snin. Dan speċjalment f'industri fejn kellhom diġà diffikultajiet qabel faqqet il-pandemija. Aħna rajna setturi li pereżempju kellhom problema ta' cash flow qabel bdejna l-pandemija, ġifieri fi żmien meta n-negozju kien għaddej tajjeb, hawn ċertu setturi fejn il-kultura li ddum biex tħallas dejjem kienet hemm. Mela dawn daħlu fil-pandemija diġà b'ħafna dejn. Allura dawn x'aktarx li ħajbatu ħafna iktar biex joħorġu minna l-pandemija għax għalkemm inti tibda tirkupra, id-dħul jibda diħel bil-mod. Issa n-negozji jagħmlu l-qlieħ mill-aħħar ftit units li jbijaw, mhux mill-ewwel ftit. L-ewwel ftit tibda tkopri l-ispejjeż, batta sal f'punt break even. Tibda tagħmel qlieħ, ma tibbiċċa xogħol ħatiħu x-xhur. Aħna ngħidu forsi sa bej sena u sentej oħra ikun hemm il-kupru raġonevoli. Marisa Xwireb kienet eletta President tal-Kamra tal-Kummerċ għal terminu ta' sentej wara l-laqgħa ġenerali annwali fl-aħħar ta' Marzu li għadda. Hija t-tieni mara fl-istorja tal-Kamra tal-Kummerċ li nħattret f'din il-kariga wara Helga Ellul fl-2009.